Il-programm edukattiv magħruf bħala il-Family Community Schooling jew fil-qasir FCSL li jagħmel parti mill-Istrateġija Nazzjonali tal-Edukazzjoni 2024-2030 qed jiġi estiż wara li beda bħala proġett pilota fl-iskejjel statali fis-sena skolastika li għaddiet. Il-programm għandu lan li jsaħħaħ ir-rabta bell-istudenti, il-familji tagħhom u l-komunitajiet lokali. Dan biex ukoll jissoktaw l-isforzi li titnaqqas ir-rata ta' tluq bikri mill-edukazzjoni u t-taħriġ li diġà niżlet għal 9.6% s-sena l-oħra. Wara li l-programm beda minn 4 skejjel u din is-sena estenda għal 10 iskejjel, il-firxa tiegħu se tiżdied għal 20 skola fih dan 10 kulleġġi sas-sena skolastika li jmiss. L-FCSL mill-bidu wettaq madwar 5,000 intervent u ta' appoġġ lil aktar minn 1,000 familja. Dan il-progress kien possibbli grazzi għal ħidma ta' tim dedikat ta' uffiċjali tal-outreach li ġew impjegati u mħarġa apposta fih dan id-direttorat tal-ippjanar u l-previżjoni strateġika. L-att impjegati mistenni jilħaq mill-inqas 15 il-professjonist full-time. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima għal l-FCSL huwa programm viżjoni soċjali ċara u b'rikonoxximent tar-rwol fundamentali tal-familja u l-komunità fl-edukazzjoni. Bħala Ministeru sabiex nassiguraw illi kemm huwa umanament possibbli nkunu kapaċi naqdu diversi servizzi illi jistgħu jingħataw lit-tfal tagħna, servizzi illi permezz tagħhom it-tfal tagħna jilħqu dak li huwa il-potenzjal sieħ tagħhom u jkunu kapaċi jiżviluppaw f'adulti illi jagħmlu suċċess fit-triq illi huma jaslu. Is-Segretarju Permanenti fl-istess Ministeru Matthew Vella ddeskriva l-FCSL bħala mudell ta' kif is-servizzi pubbliċi jistgħu jiffunzjonaw b'mod integrat u b'aktar umanità. Bdejna f'4 skejjel, għalaqna s-sena skolastika f'10 skejjel għaliex kellna l-iskejjel stess jgħidulna il-ħeġġa u l-ħtieġa tagħhom sabiex nagħmlu dan il-programm biex inkunu nistgħu ngħinu l-komunità tal-iskola. Rajna wkoll li qed ngħinu il fuq minn 1,000 familja. Matul is-sena skolastika li ġejja ser inkomplu nwessu dan il-programm li ħdimna jitfid bħala servizz pubbliku wieħed biex verament nagħtu kwalità ta' ħajja tajba lill-istudenti, il-komunitajiet u l-familji tagħna. Għas-sena skolastika li jmiss se jitnidaw wkoll proġett pilota dwar is-saħħa mentali li se jopera taħt il-qafas tal-programm FCSL.